Inselmilkom u nistedinkom għas-46 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu ta' San Mark ta' dan it-28 ħadd matul is-sena jirrakkontanna dram ta' raġel illi fil-ħarsin tal-kmandamenti kien impekkabbli. Imma xin Ġesu jitolbu jinfatam mill-ġid tad-dinja u jimxi warajh, dak telaq qalbu sewda. U Ġesu jikkummenta kemm jibsa għall-onja biex jidħlu fis-saltna tas-smewiet. Qisu bħal donnu l-liturġija tal-kelma ta' dan il-ħadd huwa sejħa biex nitolbu id-don tal-erf tal-ħajja. Fl-ewwel qari sejrin nisimgħu parti mit-talba twila illi s-Sultan Salamun għamel meta ġie magħżul bħala Sultan ta' Iżrael. Salamun iħoss iċ-ċokon tiegħu, imma ta' għaref li kien ma jitlobx il-ġid tad-dinja la fidda, la deb u lanqas poter, imma jitlob il-grazzja u d-don tal-erf li jmexxi skont is-sewwa, illi jmexxi l-poplu tiegħu skont il-qalb ta' Alla. Tassew kien għaref Salamun seta' talab għal ħwejjeġ ta' din id-dinja, ma jitlob għall-aktar ħaġa importanti, id-don tal-erf biex jaraf imexxi skont il-qalb ta' Alla. Anki s-salm responsorjali sejrin nużaw silta mis-Salm 89, vers minn dan is-salm jitlob għallimna noddu jiem ħajjitna mulej biex hekk nimxu b'moħħ għaqli. Kemm hija talba sabiħa. Titlob id-don tal-erf, titlob l-arfin illi tifhem lil din il-ħajja tgħaddi malajr u inutli nintrabtu ma' ħwejjeġ illi bħalna qatt jispiċċaw. Għallimna noddu jiem ħajjitna biex aħna nimxu b'moħħ għaqli. Jekk inqedu dawn iż-żewġ siltiet tal-Iskrittura fid-dawl tal-Vanġelu, spontanjament tiġina x-xewqa li nitolbu l-grazzja illi iva inħarsu il-kmandamenti ta' Ġesu, imma li nimxu warajh b'rabta sħiħa miegħu ila li xu jagħtina id-don tal-Ispirtu Santu biex narfu nġibu ruħna berf f'din id-dinja, biex narfu iva nozzu il-ħwejjeġ u l-ġid tad-dinja ila li kif jgħid il-Malti mingħajr flus la tanna u lanqas tbus. Imma Ġesu jallimna li fil-mixja warajh anki l-ħwejjeġ tad-dinja għandhom l-importanza ċkejkna tagħhom, imma qatt u qatt ma jistgħu jsiru l-allat folot tagħna li jżommna bogħod milli nimxu b'qalb ħielsa wara l-mulej. Ħanamlu għatana t-talba tas-salmista, għallimna mulej noddu jiem ħajjitna biex aħna nimxu bil-aqal. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.